Gvern ġdid nazzjonalista jneħħi l-kirja fuq il-miter tad-dawl għall-familji u jestendi l-units tal-familji li jiġu ċċarġjati bl-inqas rata għal minu single se jiġu estiżi l-units li jkunu ċċarġjati bl-eko riduzzjoni u meta wieħed iqis dawn il-miżuri flimkien, il-familji Maltin u Għawċin se jesperjenzaw roħs medju ta' 30% fil-kont tad-dawl, flusi se jibqgħu fil-bwiet tan-nies. Dan ħabbru l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu u li matula ppreżenta fid-dettall din il-proposta tant importanti. Alex Borg kellem fuq il-ħtieġa ta' sistema tal-enerġija aktar nadifa, sigura u affordabbli għal kulħadd, fejn spjega li l-proposti qed jindirizzaw l-għoli tal-ħajja b'mod dirett. Infatti qal ukoll li dan il-pakkett se jkun qed jindirizza anke lil dawk il-persuni li jgħixu weħidhom, lill-bdiewa u raħala, kif ukoll il-laqdiet volontarji bħal każini tal-banda. Dan il-pakkett kruċjali ser jagħti nifs ġdid lil kull min jgħix waħdu. Persuna illi tgħix waħedha ma tħallasx ta' nofs fridge, ma tħallasx ta' nofs washing machine, ma tħallasx nofs meter, tħallas kollox waħedha. Din hija realtà illi ħafna drabi sfortunatament bil-politika illi qed ngħixu llum ġo fiha tintesa'. Aħna qed nisimgħu l dawn in-nies illi jkellmuni ta' kuljum u għalhekk il-proposta dwar l-eco reduction għas-singles hija sinjal ċar. Il-politika trid tifhem il-ħajja tal-lum kif inhi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li l-poplu Malti u Għawċi għandu jgawdi minn sistema ta' enerġija effiċjenti u aktar nadifa. Irridu nimxu lejn aktar enerġija rinnovabbli lokali, inqas dipendenza fuq fuels importati minn barra minn xtutna. Grid ġo pajjiżna tal-enerġija aktar b'saħħitha. Pannelli fuq bini pubbliku. Canopies ta' xemx fuq il-parkeġġi u skejjel u sistema li tiswa inqas lil pajjiż fit-tul. Il-politika hija ċara. Kontijiet irħas illum, enerġija aktar nadifa ta' għada. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Mark Anthony Sammut spjega l-benefiċċju ta' dawn il-proposti fejn il-Partit Nazzjonalista qed iressaq 5 proposti ewlenin fosthom titneħħa l-kirja tal-miter għal kontijiet residenzjali, dawk mhux residenzjali, kif ukoll għal laqdiet volontarji. Dan apparti li l-Gvern ġdid Nazzjonalista jestendi threshold tal-eko riduzzjoni għal persuni li jgħixu weħidhom. Dan it-tnaqqis se jkun rifless fil-kontijiet tad-dawl permezz ta' investiment ta' pannelli solari fuq parkeġġi pubbliċi u binnijiet tal-Gvern u għalhekk il-poplu se jkun qed iħallas biss għad-distribuzzjoni li jfisser tnaqqis ta' 17 ċenteżmu fuq kull kilowatt hour. Fi kliem sempliċi il-qalba lejn enerġija rinnovabbli se tiffinanzja dan il-programm ambizzjuż u innovattiv li se jiswa madwar 30 miljun euro. Dan se jwassal ukoll biex il-pajjiż ma jibqax dipendenti fuq il-gass uż-żejt iżda jaqleb dejjem aktar lejn sorsi alternattivi bħal enerġija mix-xemx. Fl-istess konferenza tkellem il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Jonathan Muscat fejn qal li dawn il-proposti se jsaħħu wkoll is-sistemi amministrattivi kif ukoll l-entitajiet pubbliċi. Dan apparti li saħaq fuq l-importanza li l-kuntratti tal-enerġija ikunu tassew trasparenti. Kien hawnhekk fejn semma l-irresponsabilità tal-Gvern fil-konfront tal-kuntratt tal-gass li se jiskadi madwar 3 xhur oħra.